Grazie. Justin Caruana inħatret bħala Ministeru tal-Edukazzjoni għaliex hija kompetenti u kien jixirqilha. F'dawn l-aħħar xhur ħareġ b'mod mill-aktar ċar illi jekk kien hemm xi involviment ta' żewġ dak se nikkummenta dwaru, hi ma kienet involuta f'xejn minn dan kollu, informat ukoll illi sussegwentement ar-riżenja tagħha f'Jannar li għadda il-koppja isseparat. U għal daqstant il-deċiżjoni tiegħi kienet bbażata fuq x'għamlet jew x'mamlitx Justin Caruana u ċarissimu li ma kellha ebda involviment f'dak li ġie allegat fil-konfront ta' żewġa, dak huwa ċar kristall. U għal daqstant jiena ma ħassejt li kien hemm ebda diffikultà illi jiġi terġa' tinħatar bħala Ministru.